Ibża minn raġel li jsawtek u jaħqrek u mhux li tfittex lajnuna. Dan kien l-appell imqanqal ta' mara li għaddit minn vjaġġ twil ta' vjolenza domestika, iżda li fl-aħħar sabet il-kuraġġ biex tfittex lajnuna u tixtieq twassal messaġġ lil nisa oħrajn li għaddejjin mill-istess pjaga. Mal-mara u ta' żewġ titfal iltqajna fix-shelter Qabex, immexxi mill-Aġenzija Appoġġ tat il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS, fejn il-mara qed tingħata lajnuna fil-frattemp biex tkompli bħajjitha hi u ż-żewġ uliedha. Hija spjegat kif lil missieri tfal iżżewġitu l-Iżvezja u meta ġew jgħixu Malta, il-ħajja bdiet iddur kontrihom, speċjalment meta hi kienet taħdem u tilef l-impjieg. Daqqa jweġġeni bil-senu, daqqa jibda jaqbad l-affarijiet fil-flet par eżempju l-kġina u jikkassar li kull mkien. Ftit żmien ieħor bda jitawwal jidu par eżempju jsawwatni. L-ewwel darba li kan sawwatni kan waqqani 2 solari, kont qiegħla bit-tifel deġa kont xejt l-ewwel tifla u kont qiegħla b'tieni tifel. Il-mara spjegat kif issapportit is-swad biex ma tkissirx familja u biex uliedha jikbru ma' missierhom, dejjem bit-tama li xi darba jinbidel. Jagħmel dawn l-affarijiet ma għandekx għalfejn tagħtih ċans u jiena da żball li għamilt. Għatajtu ħafna ċans u tlift ħafna żmien, kważi 7 snin tlifta għal xejn, kont bla karti, kont bla flus, ġifieri żball li għamilt ngħid bħal hekk u kont tlaqt f'dak l-ewwel żmien vera ħanbati bit-tfal ħajkun li ħafna x'nagħmel, però bħal hekk nkun deġa stabbli. F'episodju minnhom tirrakkonta kif għamel aktar minn satejn isawwata, saħansitra poġġa sikina monqa u ratom it-tifla minn wara l-bib tal-kamra. Kien f'dak il-mument meta rat ix-xokk fuq wiċċ binta li ħadet id-deċiżjoni li tfittex lajnuna u llum qed tingħata s-sapport li għandha bżonn fix-shelter Qabex tal-FSWS. Minn barra saqaf fuq rasa tajt li dejjem kellha l-ikel għaliha u għal-uliedha, ħwejjeġ u l-assistenza psikoloġika li tant kellha bżonn. Fهمت għand ħafna jieħdu ħsabek ġifieri isek għandek jena għalija isni għandi familja ma nħossniex qagħda ġewwa hom. Meta tlabnija tgħaddi appell lil persuni oħrajn li għaddejjin minn sitwazzjonijiet simili, l-om qaltilna li meta jkun hemm vjolenza fid-diversi forom tagħha m'għandux jingħata t-tieni ċans. Għaliex il-ħajja qasira u kulħadd speċjalment it-tfal ħaqqu ħajja mingħajr il-biża' li tintuża il-vjolenza fuqu. Għandek għalfejn tibża'. Għanajdlek għax il-bażar, inti għajxa ġewwa d-dar dak il-bażar, għax però l-bnedem li jsawtek u jaħqarek u forsi par eżempju kif għedlek darba bis-sikiena dal-bnedem ma tistax tifda għażjed. Għax kemm darba kont par eżempju nkun raqda u kif nisma'u jiftaħ il-bab biċ-ċafetta anke ma jkunnex problemi jiena moħħi jibda jieħs ara x'inhu ġej, ara x'ħajnqala. Kan barra ma nafx par eżempju bix-xorb ma nafx ħajjagħmel barra jiena ma nkunx maqu barra ma nkunx nafx x'inhu jaaħud u x'inhu jixrob. Ġifieri dak il-bażar nta' veru l-bażar ma hemmx il-bażar qalbi għax kif tkun tgħix f'dil ġifieri iva maħqura mit-taswiet minn kollox ma għandekx għalfejn tibża'.